Malta kienet waħda mill-ftit pajjiżi Ewropej mistiedna tipparteċipa f'forum internazzjonali magħruf bħala l-Boao Forum for Asia li jiġbor fih il-mexxejja politiċi u intraprendituri ewlenin tal-kontinent Asjatiku. Din kienet l-ewwel darba li pajjiżna kien mistieden jipparteċipa f'dan il-forum meqjus bħala wieħed mill-aktar inizjattivi prestiġjużi u ikoniċi fil-kontinent Asjatiku dwar l-oqsma ekonomiċi u soċjali. Il-Gvern Malti kien rappreżentat mill-Ministru Owen Bonnici li sostna li pajjiżna huwa favur iktar inizjattivi li jsaħħu l-kooperazzjoni bejn il-pajjiżi. Naħs li mal-Asja hemm ħafna fejn ikkooperaw kemm foqsma ekonomiċi, kemm foqsma soċjali u anke dawk kulturali. Kellimna wkoll numru ta' gżejjer illi ltqajna hawnhekk rappreżentanti minn dawn il-gżejjer fejn temna li nkomplu naħdmu flimkien. Fosthom kien hemm gżejjer bħal New Zealand u gżejjer oħrajn li darilna li flimkien nistgħu nagħmlu ma' soċjali u kulturali li huma taġid tal-pajjiżi rispettivi. Bonnici saħaq li kienu identifikati 3 oqsma ewlenin fejn kooperazzjoni bejn pajjiżna u pajjiżi Asjatiċi tista' issarraf f'ġid għal popli rispettivi. Hemm 3 oqsma fejn darilna li nistgħu naħdmu flimkien, waħda l-qasam marittimu fejn diġà Malta għandna preżenza qawwija fejn jidħlu il-vapuri li jiġu mill-kontinent Asjatiku. L-istess mod fil-qasam kulturali aħna darilna li fil-kultura hemm ħafna x'wieħed jista' jagħmel biex Malta tkompli tinternazzjonalizza t-talent lokali. It-tielet net il-qasam tat-turiżmu. Fit-turiżmu l-konnettività hija l-qofol. Dan il-pass isegwi żvilupp li seħħ ftit tax-xhur ilu meta l-Gvern Malti kien wieħed mill-firmatarji fundaturi għat-twaqqif tal-Bank għall-Investiment Infrastrutturali Asjatiku. Matul il-forum Malta naqdet ukoll f'dikjarazzjoni ma' numru ta' pajjiżi u provinċji Asjatiċi li huma wkoll gżejjer favur iktar kooperazzjoni ekonomika, edukattiva, kulturali u soċjali.